Grupp ta' atleti Maltin mid-disciplini sportivi tal-kickboxing, it-tiġried ta' żwiemer u l-ibburdjar ingħataw rikonoxximent tas-suċċessi tagħhom barra minn xtutna foqsma differenti. Dawn l-atleti ingħataw din it-tifkira f'ċerimonja f'Kastilja fejn kienu l-mistiedna tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru saħaq dwar il-bżonn li r-riżultati miksuba f'dawn id-disciplini sportivi jibdew jingħataw aktar prominenza, speċjalment mill-mezzi tax-xandir lokali. Joseph Muscat irrimarka kif minkejja li d-disciplini msemmija mhux daqstant popolari bħal futbol u l-basketball qed iservu biex isem pajjiżna ikun abbinat mas-suċċess. Huwa qal ukoll kif issa l-pass li jmiss huwa li b'mod razzjonali jiżdiedu l-faċilitajiet biex inlaħqu mad-domanda ta' kulħadd minkejja r-riżorsi limitati tagħna. Fl-istess ċerimonja tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari Krista Ġus u qal kif għotjiet bħal dawn huma biss kontribuzzjoni żgħira fejn dak li qed jagħmlu dawn iż-żgħażagħ fil-qasam sportiv ta' pajjiżna.